Mela, bonġu lil kulħadd. Immaġina li għandkom xi mistoqsijiet x'tistaqsu, allura dalodu ħassejna li aħjar nagħmlu l-mistoqsijiet biex joqgħodux tistennew sija sakemm nagħmel din il-visit fil-Careers Convention hawnhekk l-Università. Però permettuli inħabbar xi ħaġa. Ovvjament jiena konxju ta' dak illi ġara dawn l-aħħar jiem minn meta jiena ħabbart li l-Partit Nazzjonalista ser jieħu il-kwistjoni ta' deal tal-ITS għand l-Awditur Ġenerali għall-investigazzjoni tiegħu. Konxju tat-teddid illi jiena qlajt għaliex ħadd din il-pożizzjoni, konxju tal-fatt li jiena qiegħed niġi medded minħabba donazzjonijiet illi ingħataw lill-Partit Nazzjonalista u anki minħabba relazzjoni kummerċjali illi għandhom dawn in-nies ma' MediaLink li hija l-kumpanija tal-medja. Għaldaqstant jiena rrid nibda llum billi nħabbar illi minix ser noqgħod kwiet jew silenzjuż fuq din. U kif dejjem għadd, jien irrid ta' bilħaq inbiddel is-sistema li wara kollox jiena ma ħloqx, imma li jiena sibt. Jiena inħobb ngħid I did not create this mess, I want to clean it up. U biex nagħmel dan, jiena ser inwaqqaf kummissjoni indipendenti sabiex tagħmel rakkomandazzjonijiet għal bidla radikali fil-politika u s-sistema politika f'pajjiżna u b'mod partikolari dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi u l-finanzjament tal-politiċi. Jien irrid inħabbar illi tlabt lill-imħallef Vanni Bonello sabiex imexxi din il-kummissjoni indipendenti u jiena sodisfatt ferm illi huwa aċċetta. Fis-sigħat li ġejjin jiena niltaqa' miegħu sabiex inkunu nistgħu nħabbru it-terms of reference speċifiċi ta' din il-kummissjoni kif ukoll il-membri sabiex dawn jagħmlu xogħol tagħhom u jagħtu r-rakkomandazzjonijiet. Imma rrid inżid illi ir-rakkomandazzjonijiet ta' din il-kummissjoni indipendenti ikunu xi jkunu jiena lest illi indaħħalhom fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista sabiex ikunu n-nies infushom illi fl-elezzjoni ġenerali jiddeċidu x'tip ta' sistema politika jridu. Jew sistema korrotta u maħmuġa illi ġab Joseph Muscat jew nkella sistema politika nadifa u ġdida. Int kont sejt li Mario De Marco biex jirriżenja jekk ma jirrinunzjax il-brief li kellu ma' C-Bank u jekk dak l-standard jgħod għal kull deputat u għal kull kandidat ukoll. Mela ara, jiena spjegajt diġà illi kull fejn iqum konflitt ta' interess, deputat jew politiku għandu jażel. Għandu jażel bejn l-interess personali, privati jew professjonali tiegħu u l-interess politiku. Dik hija l-pożizzjoni tiegħi. Il-mument illi Mario De Marco inħoloqlu konflitt ta' interess kien il-mument meta jiena ħabbart illi dwar id-deal tal-ITS jien irrid illi aħna mmorru quddiem l-Awditur Ġenerali. F'dak il-mument preċiż Mario De Marco infurmani illi huwa lest illi jirrinunzja l-inkariku professjonali tiegħu. Bla dubju, il-kwistjoni ta' konflitt ta' interess tapplika għal kulħadd, mhux għal Mario De Marco biss. U jrid ikun il-politiku fil-ġudizzju tiegħu illi huwa jara jekk għandux konflitt ta' interess u li huwa isolvih. Xogħli bħala kap tal-partit hi illi nissettja l-standard u li nistenna il-kulħadd jirrispettaw. Dr. Busuttil, għattilt għajt ma' Silvio Da Bono fejn tlabtu jikkaverja il-pagi ta' Segretarju Ġenerali u CEO u dan isir ukoll permezz ta' invoicing tramite l-MediaLink. Mela ara, jiena iltqajt ma' Silvio Da Bono numru ta' drabi minn kemm ili kap. L-aktar darba riċenti kien meta ftit tal-ġimgħat ilu u qabel ma aħna ħabbarna l-pożizzjoni li jiena ħabbar dwar l-Awditur Ġenerali u tim tiegħu ġie għamlilna preżentazzjoni fuq il-proġett tagħhom tal-ITS. Jiena ltqajt miegħu f'okkażjonijiet oħra fejn l-għajnuna u d-donazzjonijiet tiegħu lill-partit u r-relazzjoni kummerċjali li hu għandu ma' MediaLink issemmit ukoll. Jiġifieri konxju minn dan kollu, però l-punt huwa dan, Kurt, jiena ma nħalli xejn minn dan jinfluwenza l-ġudizzju politiku tiegħu. U li qed jiġri llum huwa dan. Għaliex jien tkellimt u ma żammejtx is-silenzju fuq il-kwistjoni tal-ITS
qiegħed niġi attakkat. Il-problema vera llum Kert hija din illi partit politiku u kap ta' partit qiegħed jiġi blackmailed, meddet illi jew jalaq ħalqu jew inkella ngħidu x'donazzjonijiet ingħataw lill-partit. U r-risposta tiegħi hija ċara. Le, jien m'iniex lest nagħlaq ħalqi, jekk trid għajt kif diġà għadt x'donazzjonijiet tajt. M'għandi problema ta' xejn, għax mun se nħalli ħadd jagħti donazzjonijiet lili jew il-Partit Nazzjonalista biex jalaq li ħalqi. U dak huwa l-punt ċentrali li għandna illum fil-politika Maltija. Li inti gdibt relazzjoni kummerċjali, dawn ma tawx advertising lill-medja. Di kienet pjan biex il-flus jgħaddu tramite invoices tal-medja. M'għandux raġun, hemm invoices illi jiena rajthom, invoices illi jiena rajthom li se joħroġhom hu wkoll, però dik hija rabta kummerċjali bejn Medialink u kumpanija li hu involut fiha, hemm invoices u tant hemm relazzjoni kummerċjali illi f'dawn l-invoices hemm inkluża l-VAT ukoll, jiġifieri hemm relazzjoni kummerċjali u kontrarjament għal dak illi qal, ma kienx qiegħed iħallas hu il-paga ta' Rosettake jew il-paga ta' Brian St. John. Brian St. John u Rosettake jitħallsu rispettivament mill-Medialink u mill-Partit Nazzjonali. Sekonda u qalu li tawk sena li għaddiet 77,000. Ma nafx x'tawk kemm fis-snin ta' qabel u jekk forsi biex tipprova l-pożizzjoni tiegħek li inti m'intix qed tikdeb jew inkella biex tgideb lil Silvio De Bono, lest toħroġ il-provi, ma nafx lum ġibt xi provi miegħek hawnhekk biex tipprova l-pożizzjoni tiegħek. Illum ġejt nara l-Careers Convention, però naħseb irid ikun wiċċu tost il-Partit Laburista illi ħaddem lilek illi jiġi jistaqsi lill-Partit Nazzjonalista fuq dawn l-affarijiet meta hu ma rreġistrax mal-Kummissjoni Elettorali biex ikun partit politiku, meta hu ma ppreżentax il-lista ta' donazzjonijiet ta' lista ta' donazzjonijiet tridni wieġbek sinjorina, mela tieni ċans. Meta hu ma ppreżentax il-lista ta' donazzjonijiet li huwa ġabar matul l-2016 u ngħidlek oħra llum, hu ma rreġistrax il-Partit Laburista sabiex ma jikxifx id-donazzjonijiet tiegħu. U fil-waqt li kulħadd jaf illi l-Partit Nazzjonalista is-sena li għaddiet ġabar aktar minn miljun donazzjonijiet u ddikjarhom, għadna ma nafux sal-lum il-Partit Laburista x'ġabar donazzjonijiet għaliex ma iddikjarhomx. Din hija problema għaliex il-partit fil-gvern mhux il-Partit Nazzjonalista, huwa il-Partit. Dr. Busuttil, will you appoint an independent internal inquiry to ensure Dr. DeMarco acted in good faith? Ara għamilt iżjed minn hekk jiena, illum ħabbart illi ħanaħtar kummissjoni indipendenti lanqas biss fil-partit biex inbidlu s-sistema politika f'pajjiżna. U din ser tinkludi il-punt li qed qajjem int. Jiġifieri mhux biss kif il-partiti politiċi għandhom jiġu iffinanzjati f'pajjiżna, imma anki kif jiġu finanzjati il-politiċi. Dr. Busuttil. Dr. Busuttil. Dr. Busuttil, fid-dal ta' twaqif ta' dil-Kummissjoni issa, x'ħad tkun nitrel quddiem tal-proġett tal-ITS li ħoloq di kontroversja kollha? Partit Nazzjonalista wara li jagħmel mistoqsijiet fil-Parlament, wara li anki għamilna aġġornamenti biex nistaqsu fuq il-kwistjonijiet li aħna jidhirli li kienu leġittimi id-diffikultajiet li qajjimna primarjament għaliex art illi skont il-Master Plan ta' Paċeville, skont il-Gvern stess, tiswa aktar minn 200 miljun ingħatat għal 15 miljun. Imma din hija mistoqsija ħażina. Din hija mistoqsija li m'għandix isir, ma ingħatajniex tweġibiet sodisfaċenti għaliha. U għamilna mistoqsija oħra importanti. Għaliex dan it-trasferiment tal-art ma għaddix mill-Parlament kif isir normalment. Mhijiex mistoqsija importanti hija wkoll u wkoll ma ngħatajniex tweġiba sodisfaċenti għaliha. U kien minħabba fekk illi jiena nerfaħħa jien ħadd id-deċiżjoni illi nitolbu lill-Awditur Ġenerali sabiex jinvestiga dan it-trasferiment tal-art fuq dawn iż-żewġ punti. U għalhekk illi jien bħalissa qiegħed taħt dan it-tip ta' attakk. Però jien għandi kuxjenza nadifa, Charles, jiena jidhirli illi f'dan iċ-ċirkostanzi it-trasparenza u l-indafa fil-politika jitolbu li mmorru għand l-Awditur Ġenerali kif ser nagħmel u mhux ser nħalli l-ħadd jipprova ibeżżani
jiblackmailjani biex ma nagħmilx dan. Tista' tgħidilna minnu mal-businesses li qed jifinanzjaw il-Partit Nazzjonalista u l-Media Link? Hemm ħafna individwi, familji, professjonisti, nies fin-negozju li jagħtu donazzjonijiet lill Partit Nazzjonalista. It-total tagħhom tim jaqbeż il-1,000,000 euro u aħna dan iddikjarajnieh mal-Kummissjoni Elettorali diġà u ħriġna il-formola bit-trasparenza sħiħa propju l-bjaħ. M'għandix figura hawnhekk fuq business, però nista' ngħidlek illi nista' ngħidlek illi min aktar minn 1,000,000 f'donazzjonijiet li rċieva il-Partit Nazzjonalista, ftit aktar minn 900,000 minnhom kienu donazzjonijiet ta' 50 euro jew anqas. Jiġifieri ara taħseb li l-Partit Nazzjonalista huwa finanzjat minn negozjanti u anki kieku kien dan hu l-punt Tim. Anki kieku kien ma lqulix ħalqi għax inti taf li jekk kien hemm kontroversja jien dejjem tkellimt fuqha. Inti taf li seta kien businessman min kien, ikun min ikun. Sewwa, anki xi ħadd li jista' jkun qed jagħti donazzjonijiet lill-Partit Nazzjonalista ma żammniex milli nitkellem. U dak hu l-punt ċentrali. Illum għandna din kumpanija illi f'konfoffa ma' Joseph Muscat qed jattakkaw lili, qed jgħidu eżattament l-istess kliem. Mentri li rridu nagħmlu hu illi nbidlu s-sistema politika f'pajjiżna u għalhekk jiena waqqaft kummissjoni indipendenti u rrid ngħid kemm jiena gburi illi l-imħallef Vanni Bonello aċċetta illi jmexxi din il-kummissjoni għax m'għandix dubju bekk illi se ssir biċċa xogħol tajba, biċċa xogħol serja, illi tassew tikkontribwixxi sabiex inbidlu s-sistema politika f'pajjiżna. Il-kumpanija ftit jiem qabel id-deal. Xorta l-tqajt maħħad il-kumpanija, esprimejt l-oġġezzjonijiet tiegħek magħhom qabel ma ġie firmat id-deal. Bla dubju, iva. Lil Silvio Dabono fil-laqgħat li qed li kellek miegħu. Xi tlabtu? Meta hu għamlilna preżentazzjoni jiena u kollegi tiegħi esprimejna numru ta' mistoqsijiet l-aktar iffukati kif diġà għadt fuq il-valur tal-art. Huma tawna spjegazzjonijiet, però meta mbagħad ġiet preżentata il-Parlament u ġiet preżentata bħala trasferiment tal-art illi tiswa 60 miljun, infittxu l-kuntratt u nsibu li fil-fatt din hija 15 miljun, u mbagħad hekk le. Tlabna kert spjegazzjonijiet għal dan u jiena naħseb li l-kol naqblu li l-ispjegazzjonijiet min-naħa tal-Gvern ma kinux sodisfaċenti. Rrid nagħmel xi ħaġa ċara. Jiena m'għandix gwerra kontra Silvio Dabono u kontra l-ebda persuna fin-negozju oħra. Jien qiegħed nipprova innaddaf is-sistema politika f'pajjiżna. Tinsewx illi l-partiti politiċi f'pajjiżna jgħixu joperaw bid-donazzjonijiet. Bid-donazzjonijiet. Din mhix sistema illi ħloqta jien, din mhix sistema illi nħobb jien, din hi sistema li rrid inbiddel jien. Imma din is-sistema li teżisti llum jien qiegħed ngħid ejja nibdluha. Però ngħid xi ħaġa oħra, sakemm teżisti din is-sistema kert mhijiex qed inħalliha illi lili tħammiġni. U kull darba fil-laqgħat li kelli meta kien hemm preżentazzjoni assolutament xejn. Xejn ma tlabtu, xejn assolutament xejn. Ma fimtek, x'inhi l-mistoqsija? Kważi 24 sigħat biex tiċċħad l-allegazzjonijiet li jagħmel Silvio Dabono. 24 sigħa qed tarhom ħafna u kellek il-Prim Ministru Joseph Muscat li għaddit sena u fuq il-Panama għadu m'għamel xejn Tim. Ħassaqsini fuq 24 sigħa tajba di, però ngħidlek ta' għaliex għax jien nitkellem bil-fatti. U jiena tlabt informazzjoni mingħand il-partit sabiex nara eżattament x'donazzjonijiet qegħdin nitkellmu fuqhom. X'hekk, allura wieħed irid jagħti ċans illi jitkellem wara illi jkun iverifika l-fatti. Ma nafix eżattament, imma nimmaġina li hija simili l-paga tiegħi fil-Partit Nazzjonalista. Naħseb l-ogħla paga hija paga daqs tiegħi bħala kap tal-Oppożizzjoni. Importanti tkunu tafu illi jiena ma nitħallas penny wieħed mill-Partit Nazzjonalista. Il-paga tiegħi toħroġ mill-Parlament bħala kap tal-Oppożizzjoni. Tistgħu tieħdu pass lura jekk jogħġobkom. Dr. Busuttil. Nitilfu. Għandna żjara. You just said the price of land is 15 million. Deloitte insists that it's 60. Who is wrong? And if so, is Deloitte a corrupt company? Le, ħanajdlek, jina m'għandix assolutament l-ebda dubju fuq Deloitte, pero anki jekk huma jgħidu illi hija 60, jien ngħidu għal-grazza tal-argumenti li tassew hija 60, okay?
kemm se jħallas? Mhux 15. Allura d-differenza fejn sejra? Jista' xi ħadd jispjegali d-differenza bejn 15 miljun u 60 fejn sejra? Dawn huma l-mistoqsijiet li aħna qegħdin insaqsu. Mhux vera 60 miljun, 15 miljun. Ara l-kuntratt inti stess u tkun taf. U allura iva inkwetanti illi min jgħid 60 miljun u mbagħad ikoll tiftaħ id-dokumenti u sib 15. Se toħroġ provi Dr. Bużuttil. Stipulat sakemm il-Kummissjoni titlesti xogħol tagħha. Dan iż-żmien għadni ma stabbilejtux għax ngħidlek il-verità dalgħodu jiena tkellimt mal-imħallef Vanni Bonello, tlabtu sabiex jaċċetta dan l-inkarigu, aċċetta, jiena nirringrazzjah pubblikament tal-li aċċetta, issa ser nitkellem biegħu biex flimkien niftehmu min għandhom ikunu il-membri tal-Kummissjoni sabiex jgħinuh fl-inkarigu tiegħu u f'kemm żmien għandhom ilestu x-xogħol tagħhom. Però l-importanti huwa dan, jien lest illi naċċetta ir-rakkomandazzjonijiet kollha tal-Kummissjoni ikunu x'ikunu indaħħalhom fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista sabiex in-nies, il-poplu Malti jivvotaw huma fuq jekk irridux innatfu s-sistema politika f'pajjiżna darba l dejjem jew le. L-Istat għandu jiffinanzja il-partiti politiċi? Tim, li l-Istat jiffinanzja l-partiti politiċi kienet waħda mill-proposti li għamel il-Partit Nazzjonalista meta konna qegħdin ngħaddu fil-Parlament il-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Dakinhar aħna sibna bib magħluq, bib imsabbat mill-partit fil-Gvern, il-Partit Laburista, illi huwa diġà iffinanzjat mill-Istat għax dawn għandhom xi 30 każin illi ħadu mill-Istat. Mela hekk sew, il-Partit Nazzjonalista jrid idura d-donazzjonijiet mingħand il-poplu kollu. U min hu? Imma l-Partit Laburista huwa finanzjat b'mill-inqas 30 proprjetà li min jaf kemm jiswew miljuni. Sinjuri, grazzi ħafna, naħseb illi Dr. Bużuttil, with this case I'm with Tony Benzina, you acted once it became public knowledge. Is Simon Bużuttil reactive or proactive? Assolutament proactive, naħseb illi anki llum bil-proposta li nqiegħed nagħmel qiegħed nuri b'mod ċar illi jiena I mean business meta ngħid li rrid innadda fis-sistema, nixtieq infakrek illi s-sistema preżenti li nistgħu nikkritikawha kemm irridu hija sistema li ma ħloqtix jien, illi jien irrid inbiddilha. U jien qiegħed nistieden lill-poplu Malti u Awċi illi jinnaqat miegħi għaliex din hija biċċa xogħol kbira u inti taf kemm hija biċċa xogħol kbira x'taf taħt liema attakk ninsab jien. Attakk inġust, attakk għaliex jiena ftaħt ħalqi. Ma jien din is-sistema lest illi inbiddilha. Naf li diffiċli, però m'għandix dubju illi min qiegħed isegwina jaf illi jiena I mean business and I mean well. Grazzi ħafna.